il-volontarjat joffri esperienza speċjali l zazax u dan jistajħalli effett għawita ta' benefiċċju fuq l zvilup personali taħħom. Din il-tip ta' edukazzjoni formali, il-talin barra me klassi, tista il-tejje li possibilita li zazax jisibu xol u li kollum prospetti ta' karriera fil-waqt li s-saxax il-sens ta' solidarieta ma s li jamlu parti minna. Dwar il-sem ta' zazax fil-volontarjat u kemm il-volontarjat fil-lokalitajiet għadu jattira l zazax minn l-impenji akademiċi fi vitnust ma Martin Getkuti li jahdem ma zazax. Il-volontarijat jista jiprovdi il-kontinuazzjoni il ta' edukazzjoni il-li l sir fl ta'na biex izza sa' jista jihdu edukazzjoni holistika li permezz taħħa ikunu jista għumbat ikunu iktar attivi fil-soċċħta li n-neċu fija ta' talim li jisir baffari differenti u inizjattivi differenti li jisiru min gruppi bħalma jadżak zakmosta jista jisir ħafna xoll il-li permets tijaw l-istezza sa' staw jista għattiv attivi fil-komunitali li n fija fost laqdiet impenjativi fost iż-żazax hemm iż-żak mosta. Matul l-aħħar snin din laqda li twiedet floratorju għal qalb ta' Ġesu kibret u issa għandha rappreżentanza ferba żoni bl-aħħar grupp mistenni jitwaqaf fiż-żona ta' Sant'Andrija. Zak mosta fl-aħħar xhur ħadet sem ukoll f'żewġ programmi finanzjati mill-Unjoni Ewropea wieħed fi Preston l-Ingilterra u ieħor fi Finlandja. Fizzawx programmi, izzazah talmu aktar dwar l-inklusivita. Kienet esperienza sabi ħafna fej talimna fuq l-inklusivita li għamilna morna fattifita li morna dar il-kaptan biex għejna il-nies u għadna mpinġu magħhom u morna attifita uħra li ħaditna naraw il-weecher dancing. Kienet esperienza sabi ħafna talimna fuq nies kif jiexu il-ħajja tagħhom u għamilna ħbib ġodda u Matul il tal ħad fil-ħodu, membri ta' Zak Mosta se jkunu fuq it-suntir ta' knisi tal-Mosta, jil-ta' u sabiex jitkelmu maħħom -sa dwar l-importanza tal-volontarjat fil-komunita'.